Is-seduta li fija kellha tinstemma l-kawża tal-Partit Nazzjonalista biex jiġu rkuprati l-flus mogħtija lill-kumpaniji Vital u Stewart ġiet mill-ġdid differita. Mossa li qed tkun meqjusa bħala mezz biex il-Gvern u l-Avukat tal-Istat itawlu żmien biex jinġibu lura l-400 miljun euro. Fl-aħħar seduta l-Avukat tal-Istat kien iddikjara li ma kellu l-ebda evidenza xi jipproduċi. L-imħallef Tony Abela kien iddifferixxa l-każ iżda l-kawża reġgħet ġiet differita. L-imħallef Tony Abela wissa li sal-15 ta' Mejju li ġej definitivament għandhom jingħalqu l-provi tal-partijiet kollha. Fil-bidu l-Partit Nazzjonalista ma rridx li l-Gvern ikun parti minn din il-kawża u dan fil-waqt li Abela bl-attitudni tiegħu spiċċa jarmi lil kulħadd. U dan qed jidher ċar fl-awla 23 kull darba li jiġu differiti s-seduti. Illum Robert Abela rema lil dawk kollha li kienu fil-kabinett qablu u kważi anke miegħu għaliex ippreżenta nota biex jindikalna min huma l-persuni li kienu fil-kabinett fi żmien meta ġie iffirmat il-ftehim, il-memorandum ukoll imma anki wara. Dak ifisser li Robert Abela ma jinteressaħ minn ħadd ħlief minnu innifsu. Fuq barra tal-qorti Bernard Grech qal li Robert Abela qed jipprova jmexxi u fuq il-qrati. Kenna issa anki l-attakki għadhom għaddejjin kontinwi u dan huwa perikolus ħafna. Robert Abela jrid illi jiddeċidi hu is-separazzjoni tal-poteri għalih spiċċaw imma jippretendi illi hu għandu jkun l-uniku ġudikant. U dan kollu qed iwassal għal sitwazzjoni delikata. Dawn huma kollha abbużi u atti perikolużi u atti ta' kolb ta' stat fuq il-ġudikatura tagħna. Qed nuża dawn il-kliem li niddejjaq nuża għaliex is-sitwazzjoni hija delikata. Is-sitwazzjoni hija perikoluża. U l-Prim Ministru ta' pajjiżna nesa li bħala Prim Ministru għandu l-obbligu li hu jara anzi li ma jsirux dawn l-attakki u mhux ikun hu li attakka waħda mill-poteri tal-Istat tad-demokrazija f'pajjiżna li hija propju l-qrati tagħna. Intant hekk kif dan ix-xahar tissok tal-kawża issa jmiss li l-partijiet jgħidu min se jkun qed jixed b'rabta ma' dan il-każ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u x-Shadow Minister għas-Saħħa Jidher Delija kienu akkompanjati mill-Avukat Edward De Bono.